L-establishment tal-Partit Nazzjonalista ammetta li l-kap attwali nazzjonalista huwa mmexxi minn imnieħru minkejja jipprova juri mod ieħor. Dan is-sentiment ħareġ biċ-ċar wara 3 ijiem ta' żviluppi xokkanti fil-Partit Nazzjonalista li kixfu kemm verament għadhom jiddominaw il-fazzjonijiet f'Tal-Pjetà. F'artiklu fuq il-blog ta' Manuel Delija minn opinjonista li jismu ma jissemmix jingħad kif l-aħħar żviluppi ixejnu d-dikjarazzjonijiet ta' Grech innifsu. Ħadd ma jmexxini minn imnieħri. L-opinjonista b'kitba konvenjament simili ħafna tal-ex Chief of Staff tal-ex Ministru Nazzjonalista Austin Gatt ikompli jnigges lil Bernard Grech li huwa jibża minn Adrian Delija u niesu u kien għalhekk li huwa evita milli jkeċċih mill-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt hawnhekk l-opinjonista jibqa' jaħli fuq Bernard Grech u jgħidlu kif l-unika xewqa tiegħu hija li jġib aktar voti mill-ex kap Simon Busuttil. L-artiklu jkompli juri kif Bernard Grech billi ma keċċix lil Delija u ma jipproteġix lil Jason Azzopardi issa tilef il-kontroll taż-żewġ fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista. Saħansitra l-opinjonist jiżvela kif Bernard Grech dejqitu ferm l-intervista riċenti tal-ex kap Simon Busuttil fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Fil-fatt l-iskumdità ta' Bernard Grech dwar dan kienet ħarġet biċ-ċar fl-istess intervista. Simon Busuttil jista' jkun qed jaħseb biex jerġa' joħroġ għall-kap tal-Partit Nazzjonalista biex jerġa' jidħol fil-politika. Imma smajta di tal-kap, taf xi ħaġa inti vera din. Inti saqsejtu? Għandi programmi oħra. Mela saqsi lilu. Dan ma kienx l-uniku artiklu li jiexet il-gwerra bejn żewġ fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista u n-nuqqas ta' kontroll li għandu Bernard Grech fuqhom. Fl-aħħar jiem Manuel Delija nnifsu tefa' kemm felaħ pressjoni fuq Bernard Grech sabiex jaqbes għal Jason Azzopardi u jkeċċi lil Adrian Delija. Fil-fatt il-ħamis fil-għaxija f'artiklu estensiv irreaġixxa b'qawwa għar-rebħa ta' Delija fuq Jason Azzopardi u l-bqija tal-establishment. Bħalu kien hemm Godfrey Leone Ganado, esponenti ieħor mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil li ddefenda u wera s-solidarjetà ma' Jason Azzopardi.